At Al-Koleta. Iban il-qakom għal-prime time, ħanibda l-weekend bit-tajja fax il-lejla, ħannospita l-Marilena, kantanta u xandara rajnija litteralment tikber fuq il-television. Marilena hija ekonomista u ma tiddejja tgħid xejn li fi żmien l-università kont issiba dejjem fil-librerija, kienet kemmxejn nerd tgħid. Marilena konna rajnija fil-Junior Eurovision fil-bidu ta' snin 2000 u rnexxieli niskopri li għandha fobja partikolari minn insett. Mux daqseg komuni, ħana raw naqra minn xiex tibża Marilena l-lejla. Pa' hemmhekk ħajbda prime time issa. Prime time. Is-sena tat-tajba u nilqakom għall-prime time wasal il-ħin biex nilqakom mal-mistiedna tiegħi. Tħobb il-kulur roża għax huwa l-kulur tal-pożittività. L-iżveljerin tagħha kuljum idoq fil-ħamsa u fi żmien l-università biex tiltaqa' magħha rid tmur il-librerija. Nilqa' miegħi lil Marilena. Hello Marilena. Kif int? Jiena ninsab tajba. Inti? Tajjeb ħafna, is-sera tat-tajba, grazzi. Talli aċċettajt l-istedina tiegħi. Naqrekku. Tħobbawx. Għalek daqqajti l-ek għalek. Dinija, don't you worry about a thing. U kemm nixti aktar nassorbi dak li tgħid id-diska win. Vera good vibes, u hekk l-affarijiet li tibda tgħid vera pożittivi. Għax fil-verità kollox temporanju, anke l-inkwiet, ġifieri jekk nistgħu ma ninkwitawx daqshekk l-ewwel waħda jiena. Imma msamma għax nibda. Għandi bżonn ftit dettalji, Marilena jien biex nirreġistrata. Ajli boss, hi. Isemmu kun jom. Mela, Marilena Gawċi. Gawċi, data ta' twelit. 20 ottubru 1991. Iġveri ottubru li għadda, għatti 30 inti. Mela. Fejn inti mwilda? Xitri tamen. Malta. Malta, residenti? Naxxare. U professjoni? Mela, professjoni oriġinarjament jina ekonomista. Isma, u vera, li fiż minn l-università. Biex tiltaqa' miegħek il-library tiġi. O, winina kont, u għadni ta' nerd prima klassi. Imma tħobb in-numri, jekk? Inħobb in-numri, inħobb l-istudju, inħobb ir-riċerka, inħobb ninqatalija waħdi għalkemm inħobb in-nies ukoll. U kont studjuża ħafna hi l-università. Min jaf kemm kienu jitqu bija ġifieri. Iġver biex tiltaqa' miegħek vera li trid tiġġellem. 100%, 100%. Ma nintu kemm qegħdin aħwa? Tlieta. Inti l-kbira żgħira. Jiena tan-nofs. Tan-nofs il-fustanija. Il-fustanija u l-unika tfajla. Mela l-fess suda. Għalfess imma l-lavolja ta' żewġ subin, drama queens aktar minn. Iktar minnek. Mela Rodni li huwa kważi sentejn ikbar minni. Allura trabbejna close ħafna anke fi żmien il-Young Talent Team. Konna flimkien il-Junior Eurosong, mbagħad hemm Bernard illi huwa 8 snin iżgħar minni. Iġbri tiftakar il-mami tiġi tgħidlek. Niftakara konna l-baħar meta qalt li illi ħajkolna naqra ta' rampuċċu u kont ħadta bi kbira. Għax qed issa jiena din il-mami mhux ħajfdel l-enerġija u ħin għalija ara naqra ta'. Ħajoħod li posti. Ħajoħod li posti. U mbagħad insomma meta twieled Bernard jiena kont close ħafna miegħu. Ħafna. Bernard sema pjuttost huwa ħafna aktar kwiet. Jien nimmaġina l-iktar imqareb Rodni tal-familja. Rodni 100%. Żgħir nimmaġina ħisu Dennis Dimenis dejjem iweġġa' ma nafx għalfejn. Ma dejjem iweġġa, ma tagħmel żmien sar skateboard. Sibna dar ritratt tara tagħkom, kemm kellkom żmien? Ara naqra hawnhekk konna. Naħseb jiena kelli xi 3 snin forsi hemm. U hemmhekk Rodni forsi għandu 5. Dejjem bil-penti hi konna nkunu. Sħana tas-sajta. Infatti il-papa dejjem kien jgħidli hawn penti, dejjem bil-penti. Għalfejn irid isir skateboarder Rodni? Għax hekk kien ħobb ħafna rock u skateboarding, insomma mbagħad bdiet l-skateboarding waslet fit-tmiema meta darba miskin kellu accident grafi ħafna u realizza u realizza li din il-karriera mhix qed tagħmilu ġid għaliex snin ukoll hemm kisrin. Iwa, Rodni kien jipprova ħafna affarijiet, Rodni kien jagħmel ħaġa għal mbagħad il-ġuġitzu, mbagħad hekk l-innutajt li d-drama li baqgħet fajtu l-aktar persistenti. Persistenti. Marilena, l-iżveljanin tiegħek idoq kuljum fil-ħamsa. Iva. Għalfej. Jiena nagħmel ħafna brutina. Owen. U mhux biss idoq kuljum fil-ħamsa, imma jiena l-iżveljarin tiegħi li huwa l-mobile tiegħi nagħmlu daqsxejn taħt is-sodda tiegħi.
di kont diġili għatta u di kont tallim ta' minn speech ta' Denzel Washington. Namlu taħt is-sodda lix biex nwaqfu bil-forsi rrit nqu. Imma biex nilħu bil-forsi rrit ninżel għal-kubtejja. U dik mill-ewwel titfani fistat ta' gratitudni. U mill-ewwel niftakar biex ngħid grazzi. Grazzi tal-li qomt, grazzi tal-li għandi l-enerġija li għandi s-saħħa, l-ħajja, n-nies li jħobbuni, l-abbiltà li nħobb u l-għaċċ għall-ħajja. U iva, namlu kuljum, ġifieri norqod xi norqod, naf illi l-irqad huwa importanti imma li hija li nqum u la waħġ li nagħmel huwa l-eżerċizzju għaliex ma nemmenx li nista' nagħti servizz il-ħajja in ġenerali jew il-ħadd ieħor jekk ma nibdix b'servizz li lin-nifsi. Imma minn dejjem kont attiva, però mbagħad x'ġara biex. Sir daqsek reġimentali bil-ġim. Ekku. Mbagħad niftakar kien 2018 is-sena. Kont inaqgħadt ma' grupp li kienu jagħmlu training barra kien ħobb tiegħi u kien it was a Sunday kien il-ħadd. U tant kemm kont ħadd pjaċir u minn dakinhar bdejt nittrejna kuljum ma' trainer ġifi dak kien il-ħadd u l-għadak kien Monday u bdejt. Mbagħad niftakar kont għamilt il-Miss Universe, kont ħalt aktar fil-dinja tal-moda. U t-realizza l-beneficju tal-eżerċizzju, ġveru. Il-beneficju tal-eżerċizzju, għal-bidu jkolli nammetti li jkun forsi kemm xejn aktar estetiku. Owen, u naħseb dinja rridu nqoduna attenti, u rridu nammettuha, għaliex inti tajjeb li tħossok aħjar, għaliex qed tidher forsi aħjar jew forsi għalija tnidher aħjar. Imma l-lum il-ġurnata nirrealizza kemm huwa mentali. Il-fatt li jien nixri nifoka aktar. Naħħel l-istress. Naħħel l-istress. Dak is-sens ta' adrenalina, eżempju, jiena nħobb pjaċir ħafna illi wara workout, jiġri fi żmien is-sena kollha, ninħasel bil-kisa ħafna. Sajf u xitwa. Sajf u xitwa. Għaliex, meta t-nħaslu bil-kisa, l-ewwel net l-immune system nemmen li namlu la ħafna ġit. U inti, bla ma trid, verament t-xokja li l-ek n-nifsek. U t-qum ta' vera. Un-qum ta' vera. U nħosni tajba ħafna. Għamur għal waqfa 0-0 ta' reklami. Kif nġulura, ridak t-rakkontali xamilt biex waqqaf ta' aeroplan fuq il-runway ta' Londra. Għamur għal naqra reklami. Nilqakom lura għal prime time, bdejt il-weekend bit-tajja għax qiegħed flimkien ma' Marilena il-lejla. Mar, ħan semmek ħoss. U għej li naqra fi xi fakrek. Tajjeb. Sma nqada l-ħoss. Mamma mia. Le, le, ħoss biss, ħoss biss. Mhux qed niċċekka. Le, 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 ħoss biss. Għax Marilena tibża ħafna miżnażan. Imma minn fejn ġiet il-biża'. Vera m'hux żunżan. Vera m'hux żunżan, ħoss biss. Min fejn ġiet il-biża'? Min dejjem nibża ħafna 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 minnhom. Nibża li ħajweġġawni, li ħajamlu li ħafna sar, imma nibża ġifieri milux ġrat li kont qed insuq, naf iżgħat fejn kont, u smajt ħoss u rajt li kelli żunżan fil-karozza. Waqa xejn jaqaf fin-nofs ftaħt il-biba tiegħi, rixt ġifieri panik light u ma nirrealizzax. Hija fobja li qatt ma jnexxi li noħroġ minnha, iż-żunżan wisq iż-żani. Mar, inti u Justin il-makeup artist ħbieb ħafna. U hija u Justin. Meta qed lilha tkun fuq il-programm ftit ta' ġenerati lu konna nitkellmu, qalli mela ġejja dik il-maki. Dik il-maki, jo, zgur. Ma t-tlu maki xini, għalli għajt li jilassa tajd. Mela, jienu Justin nisejħu l-xurxin maki. Daku għajsu il-nickname tana l-xurxin. Maki hija kelma li aħna żviluppajna fil-bidu tal-ħbiberija tana. U li aħna ħriġnija minn dak li aħna ngħidu lu Machiavell. Issa Machiavell jista' jkollha konnotazzjoni pożittiva u negattiva. Aħna naħduha minn għad pożittiv ħafna. Machiavell ġbiet tkun naqa' ma' kakku. Li inti pereżempju, inti taf tidher naqra najxu jew anġlu ma tkun. U di toqodlok jiġifieri tħoss li huwa. Skont Justin toqodlu ħafna u lilu toqodlu ħafna wkoll tal-Maki. Allura drajnija ġifieri qasna jagħtlu bismullu mill-ġurnata. Maki, imma l-Justin nħobbu ħafna ħafna. Inti u Justin irnexxilkom twaqfu aeroplan fuq ir-runway ta' Londra. X'għamilt? Kieku taf dil-biċċa tax-xogħol ġar nispera. Nispera li minn dak il-kru ħadd mod jarah bħalissa u mela aħna mela kull meta nsifri inhu Justin paprati biss u xi ħadd irid jitlef xi ħaġa. Daqqa l-mowbajl din darba kien imisli li nitlef il-passaport. U mersa nsibu mkien dal-passaport u kif wasalna qed tilhom isma' hi qed tilhom jiena l-passaport tiegħi intilef just intilef il-passaport ma nafux fejnu. Ma konti ġa fuq l-ajruplan. Konna mela fuq le nżilna mill-ajruplan. Sada tant waqfu kollox fuq ġifieri l-kru waqaf fuq ir-runway, ma komplewx inniżlu n-nies, dal-passaport kat tifittxu kat tifittxu kat tifittxu kat tifittxu.
U għettom, mimal, għatlu mak. Għalli għawma. Għatlu xil-passaport mid-dera. Fil-buti. Kif fil-buti għakum għandu najt? Kif fil-buti? Għalli mak, sana għamlu. U mbaħt, mux għanid l-ek kif rġna minna. Zgħat, ma jxna t-jidi għat. Għazzom ma segreta. U l-ġenituri tiegħi jkunu t-jaraw dal-programm. Allura ma jaqbilx. Laħħar rakkont fadlinna ftitin qasmin minuta. Fiex tiftakar meta ngħidlek Mermaid Dress u Miss Universe. Oh, min il-Mermaid Dress. Tinfetaħ, tinfetaħ, tinfetaħ. Abdet tinfetaħ fuq il-pack. Ħassejt jiena tali jisu abdet tinfetaħ. Jinfetaħ iż-żib. Iva. U bdejt nersaq lura ma' waħda mill-wings tal-palk. U bdejt niprofa nagħmel sinjal biex nuri jekk hux vera tinfetaħ jew le. U baċċa ħadta mill-sinjal li. Dak kont qed tkanta. Li hit sejf għax mela, għax immaġna jiena, inti taf illi il-pageant stage ikun ftit il-fuq min-nies, jistak li jkun jekk jara minn taħt kollox jinfetaħ. U maġna kellek xi naqgħod twerking fid-diska. Mhux twerking biss kien hemm fid-diska. Marilena grazzi għamna tal-li ġejt il-taqmija Lejla għaddi tad-dalej. Xi ġmilta program u kemm għandek enerġija sabiħa hawn. Kif tab għax hemm xogħol li l-enerġija tiegħek u nisimgħa ħafna din tiġi trasmetza wkoll għan-nies li jkunu qed jarawk. Grazzi ħafna. Għandi ftit rigalizzar biex nuri l-apprezzament tal-li ġejt il-taqa' miegħi. Naf il-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva m'hemm suwalek grazzi għall-Birokka għalik għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffront tal-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll grazzi għal fjor di vita għan ifittxu li tawlek ħajtek fil-kċina x'fil-fatt għandek selezzjoni sabiħa. Taġobon differenti li jekk tkombinhom ma' l-ingredjenti favoriti tiegħek tikkrea dik it-toma perfetta kif ukoll grazzi għal benessere spa għalik għandna numru ta' trattamenti biex tmur benessere, tirrilassa u tgawdi ftit ħin għalik innifsek. Grazzi u l-kumplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi nfakkarkom malajr li jekk għandkom kelb jew qattus id-dar għandna appella likom irridu naraw ir-ritratti tagħhom biex tkunu qegħdin fiċ-ċans li tkunu intom ir-rebbieħa tal-kompetizzjoni li għandna d-dejja flimkien ma' Purina Proplan. Ibatul ir-ritratt tal-kelb jew tal-qattus tagħkom bit-tema Jum San Valentino. Krejaw xi ħaġa kreattiva, użaw it-teknoloġija, tagħmlu xi affarijiet li jdejqu l-klip u ta' testakom u batuli dak ir-ritratt fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u minn bonnici.tv.